Huma 74 il-każi attivi f'pajjiżna kif fl-aħħar sigħat kienu rreġistrati 2 każi ġodda u 4 persuni fihom il-Covid-19. Tul il-bulettin mediku tal-ġimgħa ħareġ li f'Malta ġie reġistrat l-ewwel każ tal-varjant Indjan, s'issa mhux magħruf minn fejn ġie dan il-każ. Ħareġ ukoll li mill-każijiet tal-varjanti 47% tal-każi tal-Covid-19 kienu riżultat tal-varjant tar-Renju Unit, 3.7% tal-każi kienu tal-varjant Brażiljan u 0.7% tal-każi kienu tal-varjant Afrikan. Fortunatament qed tkompli x-xejra pożittiva li kellna fl-aħħar 9 ijiem kif ma kellna l-ebda vittma tal-virus irrappurtata bejn il-ħamis u l-ġimgħa. Dan ifisser li l-vittmi tal-pandemija f'pajjiżna baqgħu 419. Sal-lum 226,341 persuna jew madwar nofs il-popolazzjoni ta' pajjiżna tlaqmu b'mod sħiħ kontra l-Covid. Għad-domandi ta' Net News il-professur Gawċi qalet li huwa importanti li jinżammu il-protokolli u li dawk li jmorru fil-każini u l-ħwienet tax-xorb għandhom jibqgħu bil-qiegħda. Hija qalet li għax-xahar ta' Ġunju mhux se jsiru attivitajiet tal-massa għajr għal tiġijiet li għandhom isegwu regoli imposti ta' kawtela. Matul Ġunju u l-avviż legali wkoll huwa ċar l-uniku attivitajiet li huma permessi huma t-tiġijiet bil-protokolli tagħhom u l-attivitajiet reliġjużi ta' ġewwa il-knejjes jew inkella li inti għandek il-religious places. Dik minija ċara u x'ħajkun permess mbagħad iktar tard nkunu qegħdin aħna nħabbru wkoll. Semmejt fuq il-każini iva, il-każini kollha, il-klabs kollha, jiġifieri dawk li għandhom liċenzja ta' klabb ikunu jistgħu jiftħu minn nhar il-ħadd li ġej bil-protokoll, restaurant protocol, li inti jkollok il-persuni li jkunu qegħdin bil-qiegħda, ġifieri jieklu jew jixorbu madwar il-mejda b'massimu ta' 4 persuni madwar il-mejda. Mbagħad in-numru 2 ikun jista' wkoll jitlaq għal 6 persuni. Dwar it-tħassib ta' bosta żgħażagħ dwar l-effetti tal-vaċċin fuq il-fertilità, is-Superintendent tas-Saħħa ħeġġet lil poplu Malti Wawċi biex jimxi ma' sorsi affidabbli ta' informazzjoni. L-ebda evidenza ċara li ma din tkun qiegħda taffettwa l-fertilità. Ejja noqogħdu attenti minn ċertu informazzjoni tkun qiegħda tiċċirkola fuq social media, ejja nisimgħu minn social media u informazzjoni li joħorġu mill-awtoritajiet. Dwar il-kwarantina għal dawk li jaslu Malta u l-proċess ta' kif se jittieħdu fi kwarantina, Gawċi spjegat li dawn qed jittieħdu f'lukanda apposta. Però jekk jinserta b'xi mod, b'xi żball, dawn ġew boarded, la darba jaslu Malta u aħna nagħmlu checks lil kulħadd, ġifieri dan hemm id-double checks, naraw li xi ħadd minnhom m'għandux it-test jew m'għandux il-vaccine certificate, dak nagħmlulu it-test fl-aeroport stess jew inkella fejn ikun qed jinżel il-katamaran u dawk il-persuni li huma bħala turisti qegħdin jmorru ġa quarantine hotel li qiegħda adattata apposta għalhekk sakemm ikun qiegħed joħroġ il-riżultat. Tul l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-professur Gawċi qalet li huma 48% dawk li għandhom bejn 16 u 29 sena li ħadu il-vaċċin. Tul l-aħħar ġimgħa l-età medja tal-każijiet li nstabu pożittivi kienet ta' 32 sena. Hija qalet li bħalissa m'hemmx pazjenti bil-Covid-19 fl-ITU ta' Mater Dei. Intant il-professur Gawċi tennet l-appell tagħha biex in-nies jibqgħu kawti, jimxu mad-direttivi tas-saħħa u jibqgħu konxi li għalkemm jinsab taħt kontroll il-virus għadu fostna.